F'dawn iż-żminijiet fejn il-mikrobi jinkollu jissemmew nkunu nixtiequ li jeżisti apparat li nistgħu nitfgħu hemm u joqtol il-mikrobi u fil-fatt dan l-apparat jeżisti diġà hux hekk li jissejjaħ UVC. Tista' tispjegalna ftit x'inhu dan il-UVC u l-benefiċċji tiegħu? F'dan iż-żminijiet titqgħod attent u naħseb li hawn ħafna affarijiet hawn diżinfettanti imma wkoll jekk tara l-industry standard pereżempju x'jużaw fl-isptarijiet, x'jużaw fl-ispas. Din jużawhom ukoll f'postijiet fejn ħafna fil-pubbliku bil-forsi tintaqa'. Aw dan il-fenomen il-UVC. UVC huwa ultraviolet C. Inti ultraviolet għandek ultraviolet A, B, C, mbagħad għandek anke taħlita tagħhom. Imma l-UVC huwa rays li huma dawn naturali ġifieri jiġu mixhemm x'imma ħafna minnhom jibqgħu qed ozone layer. U dan joqtol mikrobi, dan pereżempju meta jkun hemm xi ħadd ġo sptar u jbidlu l-kamra, jkun ħajdaħlu xi paċjent ġdid, jidaħlu l-UV jixaluh u l-mikrobi u l-virus iżgħu hekk imutu. Mbagħad naħtfu wkoll jiġifieri, imma li għandha tajjeb din li tista' tuża pereżempju bej meetings, ħalli inti kollok meetings, kollok in-nies, mbagħad tixala. Talja isu xi 20 minutes taħdem u jista' jitlu għall-meeting liħor u any residue li jkun hemm il-meeting ta' qabel ikun spiċċa. Mhux tajba li toqgħod quddiemha meta tixala, hija għandha wkoll infrared li tista' tixala titfi minn barra, għandha wkoll, pereżempju di waħda minnhom. Għandha sensors li meta daw ikunu waħlin jekk jidħol xi ħadd. Tintefa u koll jiġifieri automatically. Mhux sa toqtlok hekk ta' imma ma tistax toqgħod ħafna exposure minnha. U apparti minn hekk jinġib daw għax handy żgħar. Imma tista' ġibhom ġo tubes kbar li jkunu lesti għat apposta daw wieħed minnhom għax ġew minn fari jistgħu ħafna minnhom inkissru kollha. Ġifieri it-tube huwa clear. Mhuwiex it-tube l-iswed dak li naraw fil-night clubs wej jixqalu għajnejk u l-affarijiet tagħha. L-iktar li semmejt kien li jintuża fi sptarijiet, però jekk jien eżempju għandi kamra fid-dar nixtieq niddiżinfetta, huwa possibbli li nuża wieħed minn dawn il-UVC wkoll? Yes, saħ bħal daw pereżempju daw iż-żgħar. Jiġifieri dina tista' timmawntja fuq xi saqaj għandhom ukoll u tdaħħalha fil-kamra tixala 20 minutes. U iktar ma jkollok minnhom iktar tixagħlu meqas. Pereżempju meeting room bħal di li tesa' xi 22 ruq titgħamel ħafna minnhom, jew kellek tħallihom mhix hawnlejn ħafna. Imma jekk għandek pereżempju kmamar id-dar trid tiddiżinfettahom, tista' tuża dak tip ta' barra minn Malta jużaw ħafna hawnhekk. Fl-Ewropa ma tantx daħlet, imma naħseb li f'pajjiżi li kellhom ħafna iktar problemi pa' SARS, il-MERC, jiġifieri qabel il-virus li hawn issa kien li kellhom qabel, daw jintużaw ħafna u daw eċċellenti pereżempju għal tipu hairdressers, għal areas fej jkun hemm treatments u hekk għax inti bej pazjent u ieħor tiddiżinfetta l-kamra u forsi kollok ġewġ areas u waqt li qed tuża waħda tiddiżinfetta l-oħra u inti mhux qiegħed jiġifieri toqgħod tagħmel ħafna għax it's very labor intensive biex tuża disinfettant u hekk.